Waqt il-protest organizzata l-ħadd fil-Belt Valletta ta' Repubblika ssoktaw bl-attakki tagħhom kontra l-Gvern u l-istituzzjonijiet. Għalkemm jirriżulta li rabja moħbija kienet dik għall-kap nazzjonalista Bernard Grech li ġiet attribwita lilu l-tendenza fqira li kien hemm. Dan anke jekk Repubblika stess kienet ilha tirreklama l-attività għal numru ta' jiem flimkien mal-appelli kontinwi li saru minn esponenti nazzjonalisti bil-kitbiet tagħhom fil-ġurnali. One News jinsab informat li tmexxija ta' Repubblika pretendit li Bernard Grech jimmobilizza ħafna aktar nies għal protesta, iżda mhux tal-li dan ma seħħx tal-Partit Nazzjonalista kien prattikament assenti fl-attività supposta l-massa. L-istess rabja bdiet propju xarilu meta Grech kiffaċċja l-istess akkużi fuq attività oħra qudiem il-binja tal-qorti mir-Repubblika. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista wkoll ma mill-ebda sforz biex aktar nies jattendu meta l-kelliem ewlieni ma kien ħadd fl-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. One News informat li ta' Repubblika saħansitra l-mentaw li l-medja tal-Partit Nazzjonalista ma tat l-ebda prominenza lid-diskors ta' Busuttil fir-ritorn politiku tiegħu. Tali kritika ma niżlet xejn tajjeb ma' tmexxija nazzjonalista b'dawk l-aktar qrib Grech qed jisqu li qed iħossu li mhumiex iżjed minn pressure group bħal Occupy Justice jew Momentum. Sa dan it-tant fl-attività l-President tar-Repubblika Vicky Cremona f'diskors mimli għajjat infexxet f'attakki kontra l-Prim Ministru Robert Abela u kif se jiġġildulu b'kull mezz. Prim Ministru Robert Abela, din li inti tkompli tikdeb u titratta lil Maltin u Lawċin ta' ċwieċ ma nifilħuwiex. Dan waqt li qalet il-Prim Ministru tifel żgħir. Għax l-irġulija mhux mill-bodybuilding inġibuha ta' imma bil-inkunu ġusti, onesti u integri fl-emil u x-xogħol tagħna. Tkellem ukoll ex-deputat nazzjonalista u esponent tal-establishment nazzjonalista Jason Azzopardi li ħareġ jattakka lill-Avukat Ġenerali kif ukoll il-Pulizija waqt li qal il-qarnita mafjuża ħakmet lill-Gvern. L-istess Azzopardi nqabad jabbuża mis-sistema tal-inkjesti maġisterjali u b'sempliċi għajdut tefa' tajm biex kisser lil persuni fil-mira tiegħu. B'attakki kompla Manuel Delija l-ex Chief of Staff Tostin Gattu l-moħħ wara d-diżastru tal-Arriva minkejja li jilaba tad-difensur tas-saltna ta' dritt qal li mhux il-maġistrati kollha l-istess. Dan għax laqda Repubblika mhux dejjem rebħet il-kawżi. Hemm ukoll ta' maġistrati tajbin, maġistrati inqas tajbin. Fl-istess waqtu ringrazzja lil Simon Busuttil u esponenti oħrajn tal-establishment u qal li d-demokrazija f'pajjiżna għaddejja minn funeral. Grazzi lil Simon Busuttil u lil David Casa. Qed nitkellmu fuq it-targets, grazzi lil Jason Azzopardi.